Il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija, l-erba' filgħodu tkellem dwar l-importanza li l-Gvern jindirizza b'mod urġenti il-ħtiġijiet bażiċi tal-ħaddiema u l-familji tagħhom minflok jiddistakka ruħu mir-realtà biex jgħedha biċ-ċifri. Il-kuntentizza, il-kwalità tal-ħajja, l-ambjent, l-abbiltà li toħloq tikkrea soċjetà li importanti. Dawn l-affarijiet meta taħodhom huma l-affarijiet li iħossuhom verament in-nies. Adrian Delija kienet jindirizza l-membri msieħba fil-UHM Voice of the Workers waqt il-konferenza ta' jum il-ħaddiem bit-tema l-ekonomija sejra l-qudiem iżda s-soċjetà fejn sejra. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-aġir responsabbli tal-Gvern li jkabbar l-ekonomija bil-popolazzjoni qiegħed ikollu konsegwenzi serji bil-Maltin ikunu l-uniċi fost iċ-ċittadini fl-Unjoni Ewropea li tnaqsitilhom il-paga fl-aħħar nofs sal-2018. Ħaddiema tagħna illi kollha jagħmlu iktar u iktar sigħat tax-xogħol. X'qed jiġri illi qed jiġu importati barranin? Barranin b'salarji pagi kundizzjonijiet ħafna ħebax minn dak illi huwa neċessarju biex bniedem jgħixu, allura l-Maltin, il-ħaddiema Maltin u Mewċin, qed isibuha diffiċli biex imbagħad huma qed isibu il-postijiet tax-xogħol illi jħallsu tajjeb. Gvernijiet ma jibnux pajjiż, il-ħaddiema jibnu pajjiż. U allura fundamentali huwa ta' importanza li ma bħala illi naqbdu fuq din it-tema ekonomija li qed tikber, imma nħarsu wkoll intuha il-perspettiva ta' fejn sejra s-soċjetà d-direzzjoni li gvern obbligat li jkollu u jagħti liċ-ċittadini tiegħu. Kif nixtiequ ngħixu f'Malta tal-futur ta' 20-30 sena oħra ħalli niggarantixxu li t-tfal tagħna jgħixu f'pajjiż aħjar milli sibna ħana. Il-kap eżekuttiv tal-UHM, Joseph Vella, kellu kliem ibes għal mod kif Joseph Muscat u l-Gvern Soċjalista qiegħed jinqata' mir-realtà u jinsa l-ħaddiema Maltin. Meta nitkellmu ekonomija, ma nitkellmux biss. Issu rriduċejna l-ekonomija f'account. Surplus, deficit, l-ekonomija, skużi, edem biex taqdi lis-soċjetà. Is-surplus jiena mhux fuq il-kart irrid narah, jiena irrid nara x'wasal għandi bħala familja, x'ħan jieħu fuq il-mejda tad-dar jiena għax dak importanti li nikkonsidraw. Ejja ma ngħidux biss li nieqfu għax ħan jiġu qisna uffiċini tal-istatistika f'dal pajjiż. Hawnhekk beda jsemmi il-bosta problemi li affaċċjaw il-familji fosthom l-isplużjoni fil-prezzijiet tal-kera. Il-kirja kienet 400 euro. Min 400 euro li sanka dak iż-żmien konna qegħdin ngħidu li mhuwiex sostenibbli, issa qegħdin nitkellmu fl-aħħar statistika li ħarġet 1000 euro. Unsista li minkejja l-ftaħir fuq il-programm ta' ċittadinanza b'investiment, il-Gvern naqas milli jipprovdi housing soċjali. Hemm ġol fond qalulna 400 miljun. U minn 400 miljun, 50 miljun biss marru għas social housing u fejn marru ma nafux għax jiena sa issa minn 50 miljun għadni ma rajtx flet wieħed. Kien hawn li Joseph Vella kellu dikjarazzjoni jibsa fil-konfront tal-awtorità tal-ippjanar u l-isfreġġju ambjentali qed toħloq. Kien jaqbad l-aġenzija l-awtorità li jgħidilha PA. U minflok nibqgħu nsemmuha Planning Authority. Konna ngħidula Permits Authority. U kieku għamel next goal li konna nieħdu il-premju tal-ewwel fl-Ewropa. Irriduċejna awtorità tal-ippjanar għal fabbrika tal-permessi. Tkellem ukoll dwar il-pensjonanti. Il-pensjoni qed inġibuha bħala karità. Jien nistħi ngħid li tweġġani. Fit-tmiem il-konferenza, Joseph Vella rrefera għal każ xokkanti ta' prekarjat li kien żvelat din il-ġimgħa. Smajna l-istorja fejn il-Pulizija u l-Fundazzjoni għas-Servizzi Soċjali kellhom jintervjenu in a ghetto-style village ġo Ħalfar, ghetto-style village ġo Ħalfar. Grupp ta' persuni Indjani joqogħdu hemmhekk m'hemm l-ebda standards ta' residenza u kienu qed jitħallsu bil-1 euro is-sija. Dan meta l-pagi tagħhom lanqas kienu qed jitħallsu direttament lilhom iżda tramite kumpanija Indjana.